L-4-7 ta' Marzu Stella Marija Dolores Farrugia għalqet 100 sena, ġurnata li għalija u l-familja tagħha tfisser ħafna. Lista għandna potijiet u saftaċ buznanna jien. Marija, kif inhi magħrufa ma' kulħadd, twildet fis-7 ta' Marzu tal-1912 u minkejja li minn dik id-data għaddew 100 sena, il-memorja tagħha għadha friska. Net News żar lil Marija fid-dar tagħha fi Gwardamanġa u tkellmet magħna dwar il-familja tagħha li hi tant tħobb u dwar il-fatt li propju 30 sena ilu omma wkoll kienet għalqet 100 sena. Veru nħu pjaċiru. Meta tara n-neputijiet tiegħek? Nħu pjaċiri. Jiddispjaċini meta bniedem ikun irid naraħ u ma nistax naraħ. Nistax. U ħafna ringrazzja il-sorijiet, il-ċensina, u il-Meri, u l-ħuta, għandi l-Australja, u l-Ingilterra, għalta toħti, għandi xtiqna Rom, imma ma nistax. Marija rrakkuntatilna diversi esperjenzi li għaddit minnhom matul iż-żmien, l-aktar esperjenzi li joħdu għalura għat-tieni gwerra dinija, perjodu li tiftakru b'mod ċar. Tal-gwerra, dakka kienet mut isma l-qoddis, ommi. U samet il-qoddisa, u għalet ħaniba jisma oħra. U miplok bar samat oħra, samat qoddisa u nobs, u ħarġiet. U mbagħad marret, miplok ma marret taħseb dak iż-żmien minn tax rebija kienet tmur bil-mixi ta' sen u qablet il-gwerra. Il-qraba u l-ħbieb ta' Marija il-koll jixtiequla li sbaħ xewqat feluq snina u jirringrazzjawha għal dak kollu li għamlet magħhom matul is-snin.